Iċ-ċermen tal-Kunsill Transitorju Libjan Abdul Jalil ingħata merħba kbira fi triplek kif il-Gvern interim qed jagħmel dak kollu possibbli biex jerġa' jġib l-istabilità fil-pajjiż. Jalil telaq għall-ewwel darba minn Bengazi fejn kien ibbażat il-Kunsill Transitorju Libjan. Il-Gvern interim Libjan irid ixejjen id-dubji tal-awtorità tiegħu fuq iċ-ċittadini Libjani e kif bħalissa hemm diversi fazzjonijiet armati li minkejja differenzi bejniethom iġġieldu biex iqaxxu lill-Gaddafi mill-poter. Sa dan it-tant għadu għaddej ġlied f'Ban Walid wieħed mill-postijiet li għandu kkontrollat mill-forzi ta' Gaddafi. Fl-aħħar sigħat in-NATO wetta diversi attakki mill-ajru fuq dan il-post. Dan fl-istess waqt li l-Fond Monetarju Internazzjonali rrikonoxxa l-Kunsill Transitorju Libjan bħala il-Gvern tal-pajjiż.